L-imħallef emeritu Tony Abela ġie maħtur kummissarju għall-istandards fil-ġudikatura wara li għaddiet liġi mill-Parlament fil-ġimgħat li għaddew. L-imħallef emeritu ħal ġurament quddiem il-President ta' Malta Miriam Spiteri De Bono għal din il-kariga ġdida. F'diskors li għamel huwa qal li se jkun qed jissokta b'eżerċizzju sabiex il-pubbliku jkun marraf dwar din il-kariga. Dan filwaqt li qal li din il-kariga m'għandix tispiċċa xi arma biex timmina lil xi ħadd. Nagħmilha ċara li dil-kariga mhijiex maħsuba l dawk li jkunu tilfu xi sentenza x'ma jaqblux magħha. Dik hija xi ħaġa li strettament ma nidħolx fiha jien sakemm ma inti tippruvalix illi inti kellek sentenza kontrik li ttieħdet b'erq minn qiegħed jiġġudika li jiena assolutament s'issa qatt ma tqajt magħha. Imma biex tagħmel dan qed ikollok provi u provi ċari. Jiena m'iniex appell. Il-President Miriam Spiteri De Bono qalet kif permezz tal-ħolqien ta' din il-kariga il-poplu ingħata triq biex tqarbu lejn l-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela qal kif din il-kariga se żżid l-iskrutinju fi stanzi fejn il-poplu jħossu aggravat. Qal ukoll kif kienet il-ġudikatura stess li talbet għall-ħolqien ta' din il-kariga kif se jkun qed isir skrutinju wkoll tal-każijiet. Żied jgħid kif il-pajjiż tela tarġa' oħra fl-amministrazzjoni tal-ġustizzja. Il-Ministru għall-Ġustizzja Jonathan Attard qal kif din il-kariga se tkompli ssaħħaħ il-prinċipji tal-integrità u r-responsabilità filwaqt li se tkompli ssaħħaħ is-saltna tad dritt u l-indipendenza tal-ġudikatura.